meta fin-1992 daħlet il-Varroa u Malta, ħadd ma kien jambija. Aqas meta tfaċċat hawnhekk beda l-beekeepers jimmarkaw jidisma' dak kif qed ikollna kolonja fil-ħajja fl-aqwa tagħha fil-qed tibbeżintegraw issir xejn. U l-qerdu 75% tlieta minn kull 4 kaxxi naħal, kaxxi għax tal-qliel li kienu fil-qliel kollha kienu spiċċaw. Il-kaxxi milli tista' jimmanuvrom iżjed fil-qliel salvajna wieħed minn kull 4 tan-naħal kollha li kien hawn. U kellna inkwiet kbir, speċjalment id-Dipartiment tal-Agrikoltura, mhux minħabba l-produzzjoni tal-għasel, għax għall-environment il-produzzjoni tal-għasel hija sekondarja. Il-ġid li jagħmel in-naħal. Mhux li jtina x-xema, mhux li jtina l-għasel, mhux li jtina l-propolis, mhux li jtina l-royal jelly, imma li jdakkar